Azzjoni ħażina jew nuqqas minn regolatur tista' tagħmel ħsara fuq l-ekonomija kollha. Hekk stqar il-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri mingħajr ma għamel referenza diretta għall-iskandli riċenti li smajna fit-tmexxija tal-MFSA. Irridu naraw li azzjoni ta' regolatur ma tkunx qiegħda tpinġi ħażin imbagħad fuq attività ekonomika oħra. Il-Ministru għadda wkoll battuta fuq l-operat tas-settur bankarju f'pajjiżna. Il-banek jafu li xejn kritiku mhux ħażin tagħhom jiena. Jiġifieri hemm bżonn u anke l-meetings li jkolli magħhom mod direttament jiena. Il-banek iridu jkunu iktar parteċipi fl-ekonomija tagħna. F'diskors waqt konferenza organizzata miċ-Chamber tal-SMEs, il-Ministru tal-Ekonomija qal li qed naraw id-dawl ftar fil-mina dan b'referenza għad-daqqa tal-pandemija. Silvio Xkembri ammetta li n-negozji għaddejn minn sfidi kbar għalkemm pajjiżi bħall-Italja sostna l-Ministru sejrin qar minna. Il-Ministru Xkembri rrefera l-għajnuniet li qed jieħdu l-ħaddiema iżda imkien ma semma li dawn il-fondi ġejjin mill-miljuni li ngħata pajjiżna mill-Unjoni Ewropea.